L-Oppożizzjoni Nazzjonalista għadha trid tiddeċiedi jekk se tipparteċipa fil-Kumitat Parlamentari tal-Ħatrit Pubbliċi waqt li jsir il-grilling tal-persuna li tkun applikat biex issir Kummissarju tal-Pulizija. Għal dan id-Deputat Nazzjonalista Karm Mifsud Bonnici waqt il-programm Disett. Issa l-Oppożizzjoni ħad tiġi iffaċċjata forsi qabel is-sajf biż-żewġ bil-nominat. Ħad tuħdu sehem fil-Kumitat illi ħajjagħmel l-iskrutinju dan fil-Kumitat Parlamentari jew tħossu li huwa eżerċizzju finta. Le, dak issa niddiskutuh internament ġol partit dejjem. 14 persuna applikaw għal kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija bil-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku b'mod indipendenti qiegħda tmexxi l-proċess biex tintela l-iktar kariga importanti fil-Korp tal-Pulizija. Għall-ewwel darba fl-istorja l-kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija ser tintela wara sejħa pubblika u bi proċess ta' skrutinju mill-Kumitat Parlamentari għal Ħatrit Pubbliċi. Proċess mhux biss konformi ma' rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja iżda jmur pass il quddiem hekk kif il-Prim Ministru reħa min idu l-vito dwar l-għażla tal-ogħla kariga fil-Korp. Fil-programm Disett, Karm Mifsud Bonnici wera biċ-ċar l-Oppożizzjoni Nazzjonalista m'għandix pożizzjoni dwar l-immigrazzjoni. Issorprendejtni li m'intix tieħu pożizzjoni fuq din qed tgħid isma' nistennew u naraw x'ħajjiġri. Mhix parti minn strateġija tal-Gvern, ħalli fidej il-Gvern. Mifsud Bonnici għamel din id-dikjarazzjoni wara l-inkonsistenza tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija. L-ewwel qal li l-immigranti għandhom jinżammu fuq vapur f'nofs ta' baħar, imbagħad ħareġ jattakka lill-Gvern għax ħa din id-deċiżjoni. Mifsud Bonnici ħareġ jattakka lil dawk li ġew b'mod legali f'pajjiżna. Li mill-Italja ġewwa u Malta jaħdmu hawn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.